Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in wreathed hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa, Soro Agostinjana nsellim lek. U nilqek għal-programm tagħna ta' qari spiritwali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Talba. Santa Rita nitolbok tenni biex inħares lejk, lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt hemmen, iżda tlabt lil mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agunija li huwa ġarrab l-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien inkun kapaċi niflaħ għal kull tbatija, ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. Inkomplu l-qari tagħna żissemmija illum se nitkellmu dwar il-vjaġġ tal-qaddisa tagħna lejn il-maħbub tagħha. Il-ġisem imsejken ta' Rita kien għadda minat kbir ta' tbatijiet. Issa Rita kienet waslet fit-tarf ta' ħajjita fuq dill-art. Kien wasal il-waqt li tingħaqad tal-dejjem mal-maħbub tagħha Ġesu. Kien propju matul il-lejl ta' bejn il-21 u 22 ta' Mejju 1447 li r-ruħ tal-qaddisa ittajret lejn is-sema. It-tradizzjoni tgħidilna li eżatt f'dak il-waqt il-qniepel tal-monasteru bdew idoqqu weħidhom isu qed isejħu lil kulħadd biex jagħmel festa għax din is-soru qaddisa kienet intlaqet b'festa kbira fil-ġenna. Il-ġisem qaddis tagħha tpoġġa fil-Knisja tal-Monasteru għal qima tal-fidili. Sa minn dakinhar stess bdew iseħħu l-mirakli permezz ta' din il-qaddisa. ċertu ċeko Barbari, ċittadin ta' Kaxxja, mar biex iqim il-ġisem ta' Santa Rita u qal: "Joħassra kieku ma kontx matub, kont namlilha jien stess it-tebut." Dan poġġa jdeh fuq ġisimha u minnu fih fiq. Fil-fatt kienu stess li jagħmel l-ewwel tebut fejn tqiegħed il-ġisem tal-qaddisa. Dan it-tebut illum jinsab merfuħ ġo sargofagu li hemm fiċ-ċella li kellha Santa Rita fil-monasteru. Il-ġisem ta' Santa Rita qatt ma ġie midfun. Fil-bidu kien qiegħed fl-oratorju fuq wara tal-monasteru fejn is-sorijiet bdew ipoġġu ħdejha l-affarijiet li kienu jagħtuhom dawk l-immirakolati. Fis-sena 1457 fl-oratorju kien hemm ħruq, iżda t-tebut u l-ġisem tal-qaddisa baqgħu bla mittifsa. Kien għalhekk li jittebut bil-ġisem ta' Santa Rita tqiegħed ġo sarkofagu li sar f'dik is-sena. Dan ġara 10 snin biss wara mewta u dan jurina wkoll li Santa Rita diġà kellha fama ta' qaddisa kif jinsab imniżżel fuq l-istess sarkofagu
u li diġà spjegajna dwar dan f'kapitlu aktar il-qoddim. Kien 22 ta' Mejju u kienu kull darba fit-22 ta' Mejju jiftħu s-sarkofagu biex id-devoti jqimu l-ġisem qaddis u mhux korrott tagħha. Matul is-snin, il-ġisem tagħha tqiegħed f'postijiet differenti sakemm wasal fil-kappella tant sabiħa fis-santwarju famuż tagħha f'Kaxja kif nistgħu narawha llum u fejn qiegħda hemmhekk għall-qima ta' eluf ta' devoti li jżuruha ta' kuljum. Santa Rita lejn il-Qdusija. Il-proċess tal-beatifikazzjoni beda fis-17 ta' Ottubru 1626 taħt il-pontifikat tal-Papa Urbanu VIII. Dan il-Papa kien diġà jaf sew dwar Santa Rita peress li sa tmiem tas-sena 1617 kien jisqof ta' Spoletu. Iżda l-aktar li ħabrek għal din il-kawża kien il-Kardinal Poli imwieled f'Użinje, villaġġ fit-territorju ta' Kaxja. Il-proċess metikulus sar f'Kaxja u wkoll f'Rocca Porena. Wara dan il-proċess fit-2 ta' Ottubru 1627 il-Papa Urbanu VIII ta' permess l-reliġjużi Agostinjani li jiċċelebraw il-Quddisa u l-uffiċċju fġieħ il-Beata Rita fil-knejjes ta' Djoċesi ta' Spoleto dawk tal-Ordini Agostinjan. Fl-4 ta' Frar mbagħad fl-1628 l-istess Papa ta' permess li l-Quddisa fġieħ il-Qaddisa tkun tista' tiġi ċċelebrata mis-saċerdoti ta' djoċesi avolja ma jkunux patrijiet Agostinjani. B'din l-inizjattiva tferrex il-kult tal-Beata Rita, avolja forsi mhux fil-forma solenni kanonika tradizzjonali. Fis-sena 1737 l-Agostinjani u l-Kunsill Lokali ta' Kaxja insistew biex jibda l-proċess tal-kanonizzazzjoni ta' din il-qaddisa tagħna. Issa, biex jinfetaħ dan il-proċess kien hemm bżonn li jsiru koppji tal-volumi li kienu diġà saru biex issir beata. Minn dawn it-3 koppji waħda ngħatat lill-Kongregazzjoni tar-Riti. Beda għalhekk proċess twil li studja il-virtujiet u l-mirakli li kienu inqalaw sa dak iż-żmien. Fl-aħħar fil-25 ta' Frar 1896 ħareġ id-digrit dwar il-virtujiet eroiċi ta' Santa Rita. Fis-sena 1899 ġew eżaminati xi mirakli importanti fost l-oħrajn il-fatt mirakolus u straordinarju li minn wara mewta sal-lum ta' minn ġisimha għada toħroġ fwieħa.
u wkoll il-fejqan ta' ċkejkna Elisabetta Bergamini u dak ta' Cosma Pellegrini. Fl-aħħar fil-24 ta' Mejju 1900 il-Papa l-jum 13 imwieled dan f'Carpineto Romano fit-2 ta' Marzu 1810 u miet f'Ruma fl-20 ta' Lulju 1903 u dan Papa dan mill-1187 sal-1903. Dan il-Papa ipproklama qaddisa lil-Fjura ta' Rocca Porena f'Kaxxa, Santa Rita tagħna, il-Fjura ta' Rocca Porena. Fil-bidu tas-seklu 20, flimkien mal-qaddisa il-ġdida Santa Rita ta' Kaxxa, il-Knisja riedet turi u tgħallem lid-dinja kollha li l-Qdusija jeħtieġ ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum u f'kull stadju ta' ħajjitna. Dan nistgħu nagħmluh billi inħobbu lill-Alla kif? F'ħutna l-bnedmin. Mela mhux biżżejjed inħobb lill-Alla, irrid inħobb lill-Alla jiena f'ħuti il-bnedmin. Se naqraw issa semmija fuq l-apoteosi tal-ġublew straordinarju tas-sena 2000. U nibdew biex nagħtu t-tifsira tal-kelma apoteosi. Din tfisser li xi qaddis jew qaddisa tkun igglorifikata u meqjuma għal qdusija internazzjonali fil-kalendarju liturġiku tal-Knisja Universali. Issa se narrakkuntaw avveniment straordinarju li raw ħafna nies u żgur li hemm ħafna fostkom li qed tisimgħu li huma ċhieda ta' dan li se naqraw. Fis-sena 1999 il-Pirjol tal-Komunità ta' Kaxxa beda jaħseb dwar liema tifkira speċjali kellhom jagħtu lil Pellegrini li kienu se jmorru jżuruhom fis-sena mqazza tal-ġublew tal-2000. Is-sorpriża ġiet żvelata f'Jannar 2000. Id-devoti ta' Santa Rita kellhom jiltaqgħu f'Ruma fi Pjazza San Pietru fl-20 ta' Mejju li kien se jaħbad ukoll iċ-ċentinarju mill-kanonizzazzjoni tagħha. Kellu jkollhom ukoll udjenza speċjali mal-Papa Giovanni Paolo II. Allura hawn is-sorpriża. Santa Rita kellha terġa' tmur Ruma. Biex torganizza dan l-avveniment kien meħtieġ ħafna xogħol ta' preparazzjoni. Il-patrijiet għamlu linja telefonika b'xejn għal kun min ried informazzjoni u tgħid paċenzja ħadu jaqdu lad kbir ta' nies li ċemplulhom. Ġie ffurmat kumitat magħmul mill-Patri Rettur Bolivar Centeno, l-Arċisqof ta' Dioċesi Mons Riccardo Fontana u l-Madre Badessa Ġertrude li ħadu ħsieb tal-kuntatti u permessi meħtieġa mill-awtoritajiet ċivili u tal-Vatikan. Is-sigurtà tal-vjaġġ kienet qed taqtalhom qalbu, iżda huma perseveraw u b'kuraġġ kbir komplew bl-organizzazzjoni
ta' dan l-avveniment straordinarju. Nhar 19 ta' Mejju 2000, Santa Rita reġgħet taret. Iva taret, imma dan id-darba fuq helikopter tal-Pulizija Statali akkumpanjat mill-Arċisqof Mons Ricardo Fontana u Patri Bolivar. Dan il-vjaġġ wassal lil Santa Rita f'Ruma. Kortejo ta' patrijiet u devoti, speċjalment Rumani, wassala fil-Knisja ta' Sant'Agostino in Campo Marzio fejn il-provinċjal Patri Gianfranco Casagrande flimkien ma' sħabu l-patrijiet bdew ġurnata ta' talb. Ħafna kienu n-nies li mlew il-Knisja ta' Santu Wistin f'Ruma sa tard fil-għaxija, wart, xemat, dmuħ u talb, flimkien ma' ħafna ritratti immarkaw il-ġurnata kollha. Kienu saru s-sija ta' billej, meta l-patri provinċjal kellu jitlob lin-nies jirtiraw biex jagħtu ftit mistrieħ lill-patrijiet. Għalilhom biex jiltaqgħu il-koll flimkien l-għada filgħodu fi Pjazza San Pietru. L-għada filgħodu l-20 ta' Mejju 2000 fl-4 ta' filgħodu diġà kien hemm in-nies jistennew wara l-barrikati lesti biex jidħlu minn tal-ewwel u dan għalkemm kien hemm il-Pulizija tas-Sigurtà. Fis-6 beda korteo u ġar lil Santa Rita saħdejn il-Knisja ta' Santa Monika viċin il-kolonna tal-Bernini li jdawwar Pjazza San Pietru. L-ewwel karozza waslet lil Patri Pirjol u l-Patri li kien responsabbli mill-organizzazzjoni kollha. Staġbu ħafna meta semgħu kemm kienu ilhom hemm minn filgħodu kmieni id-devoti jistennew il-wasla ta' Santa Rita. Il-premju tagħhom kien se jkun li jkunu jistgħu jaraw mill-viċin ħafna lill-Aziża ommhom, oħthom u avukata tagħhom waqt it-trasport tagħha lejn il-Knisja. Fit-8 infetħu l-entraturi u f'temp ta' sija Pjazza San Pietru kienet tant maħnuqa bin-nies li ma kienx hemm post fejn taqa' l-abra. Il-folla kienet tassew kbira u marsusa flimkien. Eżattament fl-10 il-Kardinar Segretarju tal-Istat Angelo Sodano laqa lil Santa Rita fost applaws li jtarrax u l-biki ta' ferħ tal-popolazzjoni kollha li ġiet tinġabar f'Ruma minn madwar id-dinja kollha. Imbagħad bdiet il-quddiesa. Għal-ħabta tal-11 infolla mfexxet. Il-Papa viva Giovanni Paolo II e viva Santa Rita. Il-Papa riekeb fuq popmobil bħas-soltu beda jdur ibirek dik il-folla kollha miġbura f'dik il-pjazza waqt li dawk in-nies kollha komplew jifirħu, ixejru u jgħidu kollhom entużjażmu. Kif wasal fuq is-sagrat tal-Bażilika ta' San Pietru, il-Papa niżel għall-kubtejb qima kbira lejn il-ġisem ta' Santa Rita. Kienet din l-ewwel laqa tal-Papa Giovanni Paolo II l-lum qaddis u l-qaddisa tal-impossibbli.
Udjenza ġenerali mal-pellegrina speċjali ek sejħilha l-qaddis Papa Giovanni Pawlu II lil Santa Rita waqt l-omelija li din damet madwar sija. Ek intwera lid-dinja kollha l-messaġġ ta' Santa Rita kollu mħabba u paċi għadu jirbaħ anke llum. Min dakinhar bl-awtorizzazzjoni tal-Papa nnifsu, Santa Rita ġiet imniżla fl-edizzjoni tipika Latina tal-Missal Ruman tas-sena 2001. Wara ċ-ċerimonja Santa Rita reġettaret din id-darba lejn pajjiża Rocca Porena. L-organizzaturi għamlu ħilithom kollha biex jagħtu merħba kbira lil waħda miċ-ċittadini tal-post. Sintendi, ċittadina Santa Rita. Għad-9 ta' filgħaxija il-ġisem tal-qaddisa tpoġġa fuq mezz tat-trasport tal-pulizija imżejjen bad kbir ta' wart biex jittieħed lejn Kaxxa. Wara jamxew mijiet ta' devoti miġbura fit-talb. Il-kortejo wasal Kaxxa tard bil-lejl fejn il-ġisem tal-qaddisa ta' Kaxxa intlaqa bid-daq tal-qnipel, kant, talb, banda u anke lob tan-nar. Tassew merħba kif kien jixirqilha. Ekk il-ġisem tal-qaddisa reġa' wasal fil-monasteru. Ta' min jgħid li l-ġisem ta' Rita daħal mill-bib tal-monasteru bħalli kieku s-sorijiet kienu serjin jinqawa għall-ewwel darba. Dawn is-sorijiet ta' Kaxxa kienu jgħidu li Patri Peter Paul Kakija Agostinjan qed nitkellmu dwar il-fader li adatta l-kontenut tal-ktib li qed naqraw. Meta kien imur iżur il-konvent flimkien man-novizzi, is-sorijiet qalulu li meta Rita kienet ħarġet għal dan il-pellegrinaġġ kienu ħassewhom qishom orfni mingħajr il-preżenza ta' uħtom kbira. Kien sinifikanti ħafna lihom li l-ġisem tal-qaddisa reġa' ġie fil-monasteru. Fil-21 ta' Mejju 2005 kif isir tradizzjonalment jinxtel trapiet bħal fjakla quddiem is-santwarju din id-darba l-fjakla ġiet mill-post jismu Ostja u ġiet imbirka mill-Papa Benedetto 16. Flaqa li kellu dan il-Papa mar-rettur tas-santwarju ta' Kaxxa, Patri Gianfranco, meta laqgħu fi Pjazza San Pietru u kellmu dwar Santa Rita, il-Papa mimli ferħ u entużjażmu mar jitloba waqt li jesklama Santa Rita, Iva, inti tassew il-qaddisa tal-impossibbli. U dan ikompli jsostni bil-qawwa kemm il-qaddisa żiża tagħna l-Agostinjani, kemm il-patrijiet u aħna s-sorijiet li jiena nagħmel parti minn din il-kongregazzjoni u ġveru kemm bil-qawwa jatassew din Rita fil-qalb tal-vigarji kollha ta' Kristu u qed nirreferi għall-papijiet. Nifqu għaw illum is-semmija, insellimlek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season.